Ir-reġenerazzjoni tal-pjazza ta' Raħal Ġdid se tinkludi bidli drastiċi fl-estetika tal-pjazza e kif iż-żona pedonali se tiżdied sew u għalhekk it-trasport li jgħaddi fit-triq tal-madwar se jkun affettwat. Għalhekk qabel ma jibdew ix-xogħlijiet, kull dettall huwa skrutinizzat bir-reqqa mill-awtorità tal-ippjanar biex isir tajjeb mal-ewwel. Kien għalhekk li tnejn filgħodu l-awtorità tal-ippjanar bħala entità indipendenti talbet lill-Kunsill Konsultattiv għan nofsinhar ta' Malta biex jagħmel xi kjarifiċi ta' tliet aspetti fil-pjanta oriġinali. Dwar dan tkellimna ma' Anthony Borg, Unit Manager tal-awtorità. Il-bord talab biex l-ewwel ħaġa jkun hemm drop-off point, dik li ngħidula drop-off point fejn bniedem jista' jniżżel in-nies u jaqaf hemmhekk għal ftit tal-ħin. Talbu wkoll xi dettalji fuq it-turġien għax ma kienx konvint mill-assessment jew minkella mill-proposta li hemm. U talbu wkoll li jkun hemm PV panels fuq is-soqfa tal-bus shelters. Ġifieri mhux suppost li għandu jkun hemm xi affarijiet kbar. Borg qal li dawn it-talbiet m'għandhomx itelfu l-proġett innifsu u li t-tibdiliet neċessarji għandhom ikunu ppreżentati sa 19 ta' Lulju meta l-awtorità tiddeċiedi dwar il-ħruġ tal-permess. Madankollu l-attività fil-pjazza bdiet diġà hekk kif biqbil mal-awtorità tal-ambjent u NGOs ambjentali, is-siġar ta' madwar il-pjazza tneħħew fi frar li għadda biex ma jmutux u jinżeraw fl-akwati tal-Addolorata. Fi stqarrija l-Kunsill Konsultattiv qal li huwa konvint mill-vijabilità u l-fattibilità ta' dan il-proġett realistiku. Għalhekk immedjatament se jagħti l-informazzjoni addizzjonali kollha li ntalbet biex jimmaterjalizza dan il-proġett li jgħaqqad lir-residenti, il-komunità kummerċjali u dawk kollha li għandhom interess fin-naħa t'isfel ta' Malta, speċjalment Raħal Ġdid li tul is-snin żviluppat f'ċentru ewlieni tal-pajjiż. Il-Kunsill Konsultattiv temm jgħid li Pjazza Antoine de Paul se ssir pjazza tan-nies b'importanza lill-aspett ambjentali u lill-konsumatur.